Bit-tema Catch the Wave, il-padiljum ta' Malta fl-Expo li għaddejja bħalissa f'Osaka l-Ġappun ġibdet l-attenzjoni ta' ammont kbir ta' viżitaturi. Sal-lum iktar minn 600,000 persuna żaru dan il-padiljun. L-uffiċċju tal-perit Dr. Edwin Mintoff kien inkarigat mid-disin ta' dan il-padiljun. Ma' TVM News, Dr. Mintoff qal li meta rebħu s-sejħa l-offerti għal dan il-proġett kienu jafu li kellhom sfida kbira qudiemhom minħabba li l-padiljun jikkompeti ma' oħrajn ta' pajjiżi kbar. Dizinjana dan il-bini b'mod partikolari għandna faċċata li hija tonda li sa ċertu punt tirrifletti wkoll il-tempji neuritiċi tagħna. Ħloqna wkoll kuntrast ma' dawn il-kurvaturi billi għamilna l-ilma li ovvjament billi aħna gżira allura u l-istorja ta' Malta hija wkoll konsegwenza tal-fatt li qegħdin f'nofs il-Mediterran ra dak li l-maqiet ukoll jirrifletti dal-passaġġ importanti storiku u barra minn hekk għamilna dal-kuntrast ma' linji ġeometriċi li qegħdin jirriflettu l-fortifikazzjonijiet. Il-perit Edwin Mintoff spjega li l-padiljun għandu bib li fuq jsiru l-animazzjonijiet fosthom tal-fortifikazzjonijiet, il-knejjes, it-tempji u l-erin Maltin taħt il-baħar. Għalhekk il-faċċata kontinwament tinbidel biex toħloq interazzjoni mal-viżitatur u jistenna biex jidħol fil-padiljun. Dr. Mintoff spjega li l-padiljun jieħu l-viżitatur mill-preistorja sal-aspett kontemporanju f'Malta. Dr. Edwin Mintoff Architects intażlu bħala finalisti fil-kompetizzjoni internazzjonali World Expo Olympics. Meta wieħed iqis li hemm xi 160 pajjiż li ħadu sem f'dan il-esibizzjoni mondjali naħseb l-Expo huwa l-iktar wieħed ewlieni fid-dinja kollha li nkunu finalisti fi 3 kategoriji huwa onur kbir għalina, però iktar importanti huwa onur ikbar għal Malta u għal Maltin. Da seħħ ukoll għax kien hemm kontribuzzjoni mhux mill-uffiċċju tagħna biss imma anke minn oħrajn, mill-Indis, mill-Multi Enterprise u anke minn oħrajn li ħolqu l-animazzjoni. L-Expo dinija fetħet f'Osaka f'April li għadda u tagħlaq fit-13 ta' Ottubru.